Il-maġġoranza tal-każi ġodda ta' Covid li kellna fl-aħħar ġimgħa f'pajjiżna kienu importati. Dan ħareġ mill-bulettin mediku li twassal ta' kull ġimgħa mis-Supretendent ta' Saħħa Pubblika l-Professur Charmaine Gauci. Fil-fatt mill-21 każ li kellna fl-aħħar ġimgħa 11 kienu każi importati, 9 każi li trasmissjoni tagħhom ta' natura sporadika u każ wieħed ta' trasmissjoni mid-djar. Sadattant fl-aħħar 24 sija kienu rapportati 6 każi ġodda fil-waqt li 5 persuni fiequ mill-virus. Fortunatament fl-aħħar sijat ma kienx hemm vittmi u għaldaqstant il-numru ta' każi attivi issa u ta' 66. Mistoqsija mill-ġurnalisti l-Professur Gauci qalet li jekk kif ninsabu ftit jinbot mill-ftuħ tal-ajruport għall vjaġġar, l-awtoritajiet tas-saħħa se jkunu qed isegwu s-sitwazzjoni bir-raqqa, da b'mod partikolari kif qed jiżviluppa s-sitwazzjoni fir-Renju Unit. Fil-fatt diversi pajjiżi qed jimponu restrizzjonijiet fuq vjaġġar mir-Renju Unit minħabba firxa inkwetanti tal-varjant Indjan. Fuq l-Ingilterra qegħdin insegwu s-sitwazzjoni fl-Ingilterra fejn qegħdin naraw li varjanti li qegħdin jinfirxu wkoll hemmhekk, speċjalment f'pockets fejn ma kinux ħadu it-tilqim. L-Ingilterra bħal kwalinkwa pajjiżi ieħor aħna dejjem insegwu xi tkun għaddejja l-epidemioloġija u jekk aħna naraw li dan ikun qiegħed riskju nkunu qegħdin nagħmlu rekomendazzjoni għal dak kollu li jkun hemm bżonn bħalissa qegħdin nkomplu segwu s-sitwazzjoni. Dwar iċ-ċertifikat ta' vaċċinazzjoni, Supretendent tas-Saħħa Pubblika qalet li fil-jiem li ġejjin se jingħataw aktar dettalji dwar liema attivitajiet se jirrikjedu dan iċ-ċertifikat. Dwar il-festi, il-Professur Gauci kienet mistoqsija għal diversi drabi jekk wasalniex fi stat li jista' jkun hemm deċiżjoni rigward festi esterni. Aktar kmieni din il-ġimgħa l-awtoritajiet eklesjastiċi qalu li jekk il-festi jsirux jew le jiddependi mill-pariri tal-awtoritajiet tas-saħħa. Min-naħa tagħha l-Professur Gauci qalet li għaddejjin diskussjonijiet mal-awtoritajiet eklesjastiċi. Għalkemm jidher li mhux se jkun hemm iktar rilass ta' restrizzjonijiet matul ix-xahar ta' Ġunju. L-uniku events li jistgħu jsiru ma' dawk ta' religious events bħal qudies li qegħdin ngħidu jew inkella li inti għandek it-tiġijiet. Użu ta' vaccine passport u mezzi oħra għal events oħrajn bħalma semmejt dawn qegħdin jiġu ippjanati, naraw kif jistgħu jsiru b'kontrollati, però bħalissa għadu żmien li aħna kif edna li f'Ġunju dawn huma l-affarijiet li għandna bħalissa u kif jasal il-waqt jekk l-affarijiet jibqgħu stabbli aħna nkun nistgħu inħabbru. Għal dak li għandu x'jaqsam ma' tilqim b'kollox jingħataw 500 u 5100 tilqima, minn dawn kważi 200,200 ingħataw it-tieni doża. Maqsumin skont l-etajiet 96% tal-persuni l fuq minn 60 sena ingħataw mill-inqas doża waħda tal-vaċċin, 79% fost il-persuni bejn il-50 u 59 sena, 73% tal-persuni bejn l-40 u 49 sena, 62% tal-persuni bejn il-30 u 39 sena u 41% tal-persuni bejn il-16 u 29 sena.